fil kata tana l-lum eżistijie waqt li bħal dejjem inkomplu nirriflettu u itkelmu bejnietna dwar ekk it tal-Knisja. Ekk il-lum xtaqt li nirrifletti ftit ma'kom mezzek ta' esperienza partikolari sempliċi ħafna li għaddejt minna. Imma li kif anka inħallu l-kelma tal-la ġeddidna. Il-Knisja t-ġeddid, t fil-fidi taħħaf fġesu Kristu li nemnu f'Ġesuli li waħaj, fġesu li għamil il-mewt, fġesu li aħna l-lum nistu esperjenza esperienza ħajatijaw, fġesu li aħna l-lum nistu jkonna kuntat personali mjaw. Jekk aħna zistijaj nitkelmu minn il-ġesu 2000 il sena ilu, l-impressjoni li jihdu n-nis ija li ġesu eżista 2000 il sena ilu u l-kristjanizmu nirduċu għuħum bat għattalim li taħna ġesu li għamil xaħġa l-fejn sena Jikk Jekk aħna naqsmu l-esperienza taħna ta' ġesu l-lum li tkelmu dwar ġesu ħaj l-lum, għallura maħriġ nitkelmu minn ġesu tal-passat, maħt nitkelmu minn ġesu tal-prezent. Ġesu l-lum u kola aħna nistu n-esperienza u dak li għamil. Għax dak li għamil għadu jgħamlu Hai, esistij, l l -um, u jibqa jamlu. Dan huwa il-Kristu ħaj, eżistijaj, li aħna msejħin biex inxandru fil-Knisja u li soċieta l-lum, b'qalbna kolla. Ekku għafda l-kontest nishtiq sammakom din il-kelma. Proti matul din il-ġima, kont jiet l-isptar mater u għal ministeru li qed naqdi bħalissa fil-Knisja, bħala kappillan fil-Isptar Mater Dei. U kif kont miexi fil-kurutur, hekk kien hemm waħda marra, waqfitni u talbitni bil-ħerqa u bidmuh fa'jnijak sabiex nitlob għall-tifel tagħha, għal kundizzjoni severa li t-tifel tagħha qiegħed fiha, ħafna flus u hekk u t-tifel tagħha ma fiex minn din il-kundizzjoni sa' U għattila li l-qoddim emmur nara f'ti t-tifel taħħa u nitlu U għalli t-din il-mara. Kif t-laqta fil-kappella tal-isptar? U għatli jiet virġ lejn ġessu għazistijaj, ekkreġi ġiet f'qalbi din il-mara. U bħal donna ħakmit l-qalbi. U f'rġ lejn ġessu nistqar maqom illi l-uġieħ ta' dik il-mara stajt nħossu fil-qalb tijaj u bkejt u ddim il-mulej għalija għal-dambina Ma kienet sempliciment kħasijħor ta' persona ta' l it għalija fader. Mftar kħas partikolari xaħġa u d ġesuwek misset il-qalb tijaj u t il-ġesu bid-muħezist Ek u ddim dawn il-situazzjonijiet. ddim dawn il-situazzjonijiet mulej Aħna xanna namlu kif għanna ġibu ruħna. Tant nis li jħobbu il-morda li staff mediku li jiddetika ek l-enerġija tijaw. Ir-rizorsi janka ta' s-soċieta. Ek da' fil-qalb tijaw netla pekka se jitqalbi li kelli sempli ximmet niftaħ il-Vangelu. Meta ftaħt il-kelma tal laġi din li xtaqt naqra li għalija kienet ta' dawla, eżistijaj. Għalija xaħna ek il-kelma t'alla. Għajjimna mel-ġdijt, rxux tina l-qawa, tina esperienza ħajja. nħossu l-mulej e t-kellimna per mesta l-kelma tijaw, fit-ċirkustanzi l nkunu għaddijem minnum. Meta l-kelma tieħu l-ħajja bil-qawa tal-Spirtu Santu fl ħajja tħana. Ma t-ibqax kelma li t-infurmana bċaħħaġa, imma s-ser kelma ħajja li t-infurmana f'dak li għanna bżon f'dan il momenti Ek kull kelma li rċevejt eżistij f'dak il-moment, s'naqra, f'titwila, pero jina tatni ħafna dawl, tatni esperienza minn ġewa, tatni għawa ġdida. U xtaqt naqsam ma'kom għalix forsi hu għandkom bżonn eżistijie. Forsi dinħat tkun kelma li anka ġeddet il-fidi ta'kom, iġġeddet l-esperienza ta'kom, iġġedditkom eżistijie anke kadi momenti ta' martu, ta' dbatija, intom jol familjari ta'kom bħalissa ċaħatan għandu l vangeli staj si t-mijedin l-kelma mħuda m-ektib mill-Vangeli skont sal-luqa, kapitlu 8, minn vers 40 sa kapitlu 9, vers 11. Mela l-luqa, kapitlu 8, vers 40, sa kapitlu 9, vers 11. ħnaqrawum. Meta rġa ġesu, il-kottra la' għax kullħat kien jgħet jistenniħ. U u jismu ġajru li kien kap s-sinagoga. Inċtiħet friġlejn ġesu u talbu jasal wasla saħandu. Għax kienet edha t, -t bintu tifla saċitna il sena li ma kellux lifa. U għaw sejjer n-nizbe u Kienem mara li kienet ila tnaxil sena d bit-nixxija ta' d-dem. Kienet xlid ġida kollu fit-tobba uħat minnu ma kellu ħila jfejjaqa. Resqet lejn Ġesu min warajħ u messitlu t-tarf tal-libsa. U minnu fieħet nixxija ta' d-dem u U ġessu għal min mesni. Kull ħatċaħat li kien messu. U Pietru għallu mallem lem in-nies qegħdin jafsu fuqek u jrossu madwarek. Imma ġi suqal xi ħadd mesni għax ħassejt li xi qawwa ħarġet minni. Il-mara meta rat li ma setex tinħeba, resqet broda fuqha inxteħtet qudiemu u stqarritlu li qudiem kulħadd il għala kienet missitu u kif fiqet minnu fih. U qalilha: Binti, il-fidi tiegħek salvatek mur bislima kif kien għadu jitkellem wasal wieħed mid-dar tal-kap ta' s-sinagoga u għallu bintek mietek tħabtux izjiet l emallem Iżda ġessu meta s-semma dan għall il-kap t-bżax bissin temmen u jitfiħ. Wasal id-dar u maħħalla l-ħat jitħol miaw li fil-Pietr l-ġagbu l-ġwanni u l-missir l tifla u l-lomma. Kulħat kien ijet jibkija u jħabbat fuq sidru minn ħabba fija. U għalilom, tibkux, għax miex mejta imma rieqda. U qabdu jiddih kubieħ, għax kienu jafu li mietet. Imma u, ida u bleħen għawu għalila tifla um, u rġed daħlet ruħa fija, u minnu fieħ għamet, u ordnalu mietu għatikol il-ġenituri taħħa staġbu għall-axħar. Imma u sijom biex ma jidu l-ħat Se Sejja madwaru. U tom għawa u seta fuq ixjaten kolla u li fej u l-mart. U batom ixandru s-saltna taħalla u fej u l-morda u għallilom. Tuħdu xejn maqom għatri l-ħatar l-ħorġa ħobs u lanqas flus u l-anqas ma il-bisi jek teħtlu f'xi dar b'qawem sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukom xi ħorġu minn dik il-belt u farfru sa tagħha, minn ma riġlejkom bħala kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru lil ħura xandru bċara tajba u jfejqu l-morda kullimkien. L-Apostri rġulura għan nġesu u għalulu xkienu għamlu. Imbat ħadhom mija unġabar maħħom rib belt jisima bit-sajda imma l-fulul sar jafu u marru warajħ. U laqħum u għati kellimum fuq is-saltna talla u fejja il-dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Din il-kelma zistijie, fċirkustanzi ta' dik il-talba, ekk li rċivejt minn għandik il-persuna, kienet kelma li li tatni ħafna fidi, ħafna kuraċ, Din il-mara stajt l ewwel ħaġa nara bħal bħal dan missier li kellu nuko tifla u t sena ill marra tan ġesu u għallu biex imurandu d-dar għalli ifejja għal-bintu. Ek l-istess kif din il-mara ġi titlob sabiex biex jinkun nistamur ekk nitlob għal-bina. U għunek eżisti kemi jasabi l karba tal-ġenituri. Ġesu li għati widen f'dal-moment il-karba tal-missier. Missier din it-tifla ġajru il-mulej jisma l-karba ta' ġajru. Wint forsi l-lum, wint ġajru. Forsi jinti jom, forsint jinti li f'qalbek jem karba l-lidek. Il-ġesu għattejd l-mulej eja fejja l-libni, eja fejja l-binti. Forsi għattitolbu biex t-fiq ju jifiq fizikament, għax marit, Forse jt tolbu biex jinqala minn situazzjoni ta' dnub, forsi jt tolbu biex jinqala minn xivizzju, minn mid-droga, mill-alkohol, mis-serq, mis-sitwazzjoni li qed fiha. Ġesu jiqaf jisma' l-karba ta' dan il-missier. U allura sistiegħu l ħaġa x'namel kuraġġ kbir. l ġenituri kollha u lil kulmin min qed jokrob il-mulej. Kull min qed jitlob għal ħaddieħor, xi drabi aħna ma kemm ħandum nitlob. E ma nifqux u ma nijux nitolbu. Għax il-mulej ma jgħafx jismana u ma jgħiex jismana. E jum nkomplu nħallu l-fidi tana nezerċi tawa impogġuwa fil-mulej ġesu. Ekk it-tin ħagġi s-sistem bħat li laqtitni, jgħal kundizjoni ta' tal-mara illi t-mur biex t-miss il il-tarf tal-libsa ta' ġesu li tejdinna li il-flus tagħha kollha fuq it-tobba u ħadd minnhom ma rnex jielu ifejjaqa. Dan ċertament mhux disprezz kontra t-tobba din il-kelma. Ant it-tobba fil-bibja huma faħrin ħafna jekk naqraw il tibta ta' kapitlu 38 xi darba nagħtu kata fuq. Jurina kemm aħna tolbu nitolbu għat-tobba għax huma strument fidejna għalla nkabi memx kontradizzjoni bejn il-qawwa ta' ġisuri fejja so b'mod bil-qawwa tal-ispirtu tiegħu u bil rigal tal-don tal-fejqan permezz tal-mediċina u tax-xjenza tal natura Taħar mill-aħħar kull otja tajba kull don perfett ġej minn Alla ġej sema U l-fidi tagħna mhix kontra r-raġuni kontra l-avvanzi tal bnidem xejn minn dan. dinna sempliċement sallu għalli isma' u manament din kienet situazzjoni l ħadd ma seta' jagħmel aktar xejn. Uħliet ħafna mill-flus tagħha, ir rizorsi kollha tagħha spiċċawla. It-tama u magħna spiċċat. Fakritna ħafna f'din il-persuna, f'din il-mara titlobni għat-tifel tagħha, kemm nefqet flus fuq il-marda tat-tifel imma donnu kollu għal xejn. U forsi anke hawnhekk eżisti awħud minnkom li għaddejjin forsi minn din is-sitwazzjoni fil-mixja tal-ħajja tagħkom. Forsi tħossukom il-li umanament m'hemmx iktar tama s-sitwazzjoni tagħkom. Kallimtu l-kulħat mill-aspet mediku jekk it tifli it-tifla marid marida. ħattu l-pariri ta' tan saċerdoti, ħattu l-pariri ta' counselors, ta' psikologi, ċe umanament si barra minn Malta, forsi t tifli mar kursi ta' droga u liġawaqa. ċe it umana donna t li falliet. Umanament donnu memxien aktar amel. Pero fil vanġeru dan missieru din il-mara, it-nejn li huma u d-dim situazzjoni fejn umanament memx tama, dawn ipoġġu t-tama taħħom kompletament fċessu, fil-persuna ta' ċessu. U għallura zistijie ħanaraw kif it-tnejn li juma il-qalba taħħum dan il-raġel ġajru din il-mara id durma dwar il-fidi taħħum fġesu. Naraw il-li meta din il-mara wara li t ġesu jiet minn mesni u titkellem kolla t-tkellem Ġesu jidil għal fidi tijek salvatek. U meta lil l-ġajru isma toqx tħabtu li mallem it-tifla mieted, Ġesu jidlu int emmen. ċe it-nejd li juma Ġesu jitlob minnum il-fidi. U l-fidi xkienet seta' l esistijaj? ċertament miex il-fidi psikologika ġifiri għax jina nemmen l-infiq, jina Dik tkun purament l oba psikologika ma Ġesu mux li għet jitkellem. Jekk irridu naraw il-fidi x'tagħmel, naraw il-fidi li għamlet f'din il-mara meta misset il-Ġesu, Ġesu jgħid jina naf il-qawwa li ħarġet minni. Ħassejt xi qawwa jirġa' minni. Mela l-fidi x'tagħmel, il-fidi tejna ninfetħu biex nilqgħu dik il-qawwa li hemm ġesu. Tant nies oħrajn missew il-ġesu jgħidilna l-rossa kien il-massa kienet fuq il l-folla kienet tross fuq imma wahda bis fiet. Għax forse l oħrajn kellaw mmissu l-ġesu għax ma kienxem spazju. kienu mrasin miaw. Imma din misset il ġessu għax jemnet. Għax jirridet xaħġa minn għandu li temmel li u biessi jela. Ma kienetċet mmissu għax bil-fors. Kienet qed mmissu għax bil-fidi u unek izisti naraw il-ġesu l-waqt li dil-mara missu din l-qawwa toħroċ minnu. Izisti darba saqsejtek li nnifsi nifsi fil-qalb tima kem jitqarbinu u xidrabi donnu mem riżultat ta' xejfiju. Jistakun li xidrabi għana bħal din l-folla ta' madwar ġesu li inrossu fuq ġesu nimissuħ fl-Ewkaristija. Pero ma jġri xejn ġewwa fina. Għalix ġessu mux meġiċen, ġessu mux 1 plus 1 equals 2 as Il-għawa edha meka l-kull minn rritimiss il-mulej ċertament, il-sagramenti għandhom il-grazzja fi jom ufuso. Pero meta umma mħadmin bil-fidi, huma sagramenti ta' fidi tal l-imna knisja, li għahna stun esperienza għu l-għawa kolla taħħum. Mux għax il-għawa miex għem, il-fidi taħna u kol, biex din il-għawa tiġi released ġewa fina, mot esperienzali għalju rezistijie għan kaħna missu l-ġesu, mux il-tarf tal Aħna missu l-ġesu fl-Eukaristija fit-tarbin għaddess pero jow mux nit-tarbinu bid-draw jow missu l-ġesu verament bil-fidi, bil-fidi. Li nemnu l minnu toħroġ din il-għawa, u din il-għawa jir Santu għazistijie, miex il forza ek impersonali, dinja persuna الاول جسو عند اسم والسبيرتو ساندو احنا مسو الجسوف لو هاي مسو الجسوف الكلمه مثل اراو الفانجيلو جسو الكلمه هاي مثل اراو احنا مسو ميها ونرجيف الاوه تاع احنا مسو ما جسو متى احنا نمسو مال كومونيتان اسرانيه متى ننتقوا بينيتنا بخلنزاره Unpudġu jidina fuq xurxin biex il-marti fiq kif għallina ġesu, dawnu ma s-sinjali jisibu u dawk li ismi fismi keċċu xħatin, etc. Jedu dijem fuq il-morda u ma jifiqu. Aħna l-knisja il-ġisem mistiku ta' Kristu. U għalek il-saċerdot fil-sagrament għad-dilka tal-morda, minnum ipodġi jidħiħ fuq il-marid fiskiet minn ma jitlob xejn. Mekku għad-ġesu li għetimess il-marid permessa il- saċerdot

iridu nħadmu l-fidi ta'na, rridu n-nezerċitaw fidi ta'na. Din il-mara ma għaddit u hija jina nemmen li ġesu jistaj fejaqni, jek irid ġesu jistaj ġi fuqi, u ma jafx kollox, ma jafx li jena edawnek, minn din il-folla memx għalfej murjien kapaċi dur, barħam l il-bart il-mew mux jakkamillu, kien għetijet fit-tarf ta' triq ġesu kien għaddej jenduna biħu għaf, ma minn din il-mara ħadit l-azzjoni, dan il-moment. Ma għadix t-raġunam il-mod, għamlet ċaħġa i għamlet il-pass fil-fidi. ħafna drabi għahna dan li għan jies, namlu dak il-pass zaħir li juri li għahna nemnu fil-għawa ta' ġesur di għaj għamil ċaħġa fil-ħajtana. Mux biex forsi għamil ċaħġa. Ma fit ċertezza li mulej se jgħamil ċaħġa. Issa se jgħamil kwistjoni uħra. Imma ċerti li jgħak għahna nitolbu naqalaw. ċerti li jgħak għahna missu mal l-mulej nirċu fil-għawa l-Spirtu Santu. Issa jgħifija għanix, jgħkun slanix, jgħinix iktar għawa. Jgħamil ċaħġa li kwistjoni uħra. Imma ċerti li jekk immissu l-ġesu, xaħada ċiġri fil-lubtana ġewa fina. Min dubju ta' xejn. U għajju ma' nipritkawx dubju, ma' nipritkawx il-jekk. Ma' ġesu memx jekk meta darba għallu mulej jekk tritt għallu rrit kun infejja. Inħallu l-mulejja mel fina li jiritu, meta jiritu kif jiritu, pero bċertezza. L-mulej se jahdem dejjem fil-ħajat għana. Kif San Paul, għalla ma dawk li jħobbu f'kollox jahdem jitfit maħħum għal ġittaxħum. Għanna bżonn din il-fidi, xidrabi drabi nipritkaw id-dubi, ne id-dubi, xidrabi anka fil-knisja. Imma nis-sempliċi, li jihdu l-ġesu kifinu, straight and plain, straight forward, jemnu, għanna bżon il-fidi ta' tfal, il-fidi ta' ċkejknin, li jemnu, li jissahru u d-demu l-ġenituri taħħum. Li jemluħum f'kollox il-ġenituri taħħum. Li jemluħum il-ġenituri taħħum kollox jistajamlu għal-jom. Kem bżon nikkonvertu? konvertu? Xidrabi flok aħna nik konvertu għal-Vangelu għal-Ġesuni, prvaw nik konvertu l-Vangelu għal-jina. Inbaxu l-Vangelu għannu fidi taħna. Għanna bżonni ċeknu, nħossu supervja minn ġewwa fina, anka fil-Knisja. Anka fina s-saċerdoti jesistijaj. ir kol kemm maħna nemnu fil sempliċità f'dan ġesu fil-qawa li juħaj issa li għadejk issa li mijak issa f'dan il-moment nil-nisim għu għakellimna ind bis emmen ċertament aħna nistun kunu b'nies li jitqubina għal ġi konna din it-tib fidi. Bħalma daħqu b'ġajru u b'ġesu meta taġġessu ħajmur għajem il-bintu minn mewt. Aħna jistaj kunna nisanka fil-knisa li t li xnem nirġessu għadu fejja għallum, jgħidu għanna mux vera. Jistaj kunna saċerdoti jesistij. Jistaj kunnu trends ta' saċerdoti, ta' talim, li xidrabi kum maħkum minn riflessjoniet umani imma mux minn għawat l-Vangelu. Xie importa billi t-qobina? ċesu u jekk aħna l-fidi ta' tfal zaru sempliċi, bina se u wkoll. Praħjar bik. Aħjar il-familja tiegħek titħaq għax għandek il-fidi sempliċi f'ġesu. Milli jitħaq bik għax ikun ek il-fidi b'ħafna raġunamenti u loġika umana. Aħjar ħjar bik in-nies milli satana. Ijon poġġu l-fiduċi tagħna, zistej, kompletament fil-mulej. U ġesu għazistin raw l u għara li jgħamil daw il-fejqan li l-appost li jgħom il-seta u l-autorita biex u ma li jgħom il-għawa, l li kienet toħroċ minnu jgħatija l-appost li biex jgħomur u l-morda u jgħandru s-sart u l-appost li morru jgħamluwa. Imbatna li jgħomur jgħidu li l-ġesu xgħamlu, mela għamluwa, mux ħadu talima, marru jgħamlu dak li ġesu imbat naraw li ħafna nies morru għan Ġesu jilqahom kemm mis sabiħa. Bl-Ingliżi ta' hi welcome them. Ġesu jilqa' l-folod tan-nies. Jallimhom is-saltna u jfejjaqhom. Jfejqilhom il-morta. Dan il-ġesu li jagħmel iżisti. Xi drabi aħna bħala knisja ħadna il-ġesu li għallem mhux tant il-ġesu li jfejjaq. Aħna l-ġesu sieħ, ħana dak il-ġesu nemmen fiħ? Ġesu Ġesu li għallem, Iva, li widdeb, li ċanfar, li jurina triq, imma ġesu li fejjaqna u kol. Eżistie, fejjaqna fizikament, spiritualment, emozzjonalment. Ejju eżistie mill-qalb, illum nil-qawdan il-ġesu. un npoġġu t-tamatana fiħ. Ixini il-ċirkustanza li aħna għaddejjem minna. Ejju nkunu bħatfall tfal żar li nemnuħ il-ġesu. li nafdawħ